Is-Sibt 2 ta' April id-9:23 minuta ta' filgħodu. Ftit inqas minn siegħa ilu il-Papa Franġisku telaq abbord ajruplan mill-ajruport ta' Fiumicino f'Ruma u qabad triqtu lejn pajjiżna hawnhekk fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fi ftit tal-ħin ieħor mistenni jasal il-Papa Franġisku hawn atmosfera sabaħ ħafna atmosfera ta' stennija, ġurnalisti, midja barranija dik lokali kulħadd jistenna il-wasla tal-Papa Franġisku, il-wasla tal-ajruplan li qiegħed fih bħalissa il-Papa Franġisku fir-runway ta' warajja. L-Armata illi qed ħejji l-Gwardja tal-Unur l-aħħar preparamenti uffiċjali tas-sigurtà rajna uffiċjali tal-Pulizija u anki soldati tal-Forzi Armati ta' Malta, il-banda li qed tinstema' warajja bl-aħħar tħejjiet fejn l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, il-President George Vella, il-Prim Ministru Roberta Bella dalwaqt se jilqgħu lil-dusija tiegħu il-Papa Franġisku. Mumenti qabel il-wasla tal-Papa Franġisku bis-swit ir-runway tal-ajruport li fuqha niżel l-ajruplan spikkaw mumenti ta' stennija mill-midja lokali u barranija u anki tħejjiet mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Ftit wara d-9:09 ta' filgħodu waslu l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. L-ewwel il-President George Vella u martu Sinjura Miriam Vella, imbagħad il-Prim Ministru Roberta Bella u martu Lidja Qabela. L-10 ta' filgħodu il-Papa Franġisku għadu kemm wasal f'pajjiżna abbord ajruplan ta' tip A320 fost sigurtà stretta u anki hawn l-Armata tal-Gwardja tal-Unur lesta sabiex tilqgħu flimkien mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Mal il-Papa Franġisku rifes fuq l-art Maltija sab żewġ titfal ħiknin li kienu qed jistennew bukketti tal-fjuri. Libsa l-flok ta' Putino Kers, Amy Lyons ta' 6 snin kienet it-tifla li laqet lill-Papa malli niżel minn fuq l-ajruplan. Amy rebħet il-battalja mal-marda tal-kanċer wara li ħadet il-kura taħt il-mibki Dr. Victor Calvania. Ma' Amy kien hemm Sam Pizzani Bonello, tifel ta' 8 snin li għandu l-epilessija. Fost dawk li wkoll kienu qed jistennew lill-Papa bis-swit it-taraġġ tal-ajruplan kien hemm il-President ta' Malta George Vella, il-Prim Ministru Roberta Bella, l-Arċisqof Charles Scicluna u l-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit. Il-Papa l-ewwel intlaqa kien minn Nunzju Apostoliku Monsinjur Alessandro De Rico. L-Armata selmet lill-Papa anki bid-daq ta' innu tal-Vatikan magħruf bħala l-Marċ tal-Pontifiċċju. L-entużjażmu ma kienx biss fost il-medja u dawk li kienu fl-ajruport, imma anke fit-toroq tal-madwar, kif kienu bosta dawk li nġabru bil-mobiles jistennew biex jiġbdu l-mument meta l-Papa Franġisku jgħaddi minn qudiemhom fit-triqtu lejn il-kapitali Maltija.